Kumment li jidher fuq il-paġna Facebook kelma ntoġob minn aktar minn 600 persuna u qanqal xi ftit tad-dibattitu. Il-kumment jgħid hekk. Ngħid għalija nixtieq li meta mmur nikol barra, il-menju jkun bil-Malti wkoll, li meta jiftħu xi akwarju nazzjonali jew xi park għall-familja jsemmuh bil-Malti. Li meta tal-aħbarijiet jintervistaw xi barrani, dak li jgħid jaqilbuh għall-Malti la jkunu qed ixandru bil-Malti. Li Facebook ikun bil-Malti, li meta nċempel x'imkien ma nibqax nisma' "Sorry, I don't speak Maltese." Li jkollna aktar nies li l-ħanut tagħhom ituh isem sabiħ bil-Malti. Li l-waiters u l-assistenti fil-ħwienet Maltin jew mhux ikunu jafu l-Malti wkoll. U intom? Ir-reazzjonijiet kienu bosta. One News ippreżenta l-kumment li der fuq kelma lil dawk li kienu marsa xlok dalgħodu. Għax immu fejn immur Malti jien u bil-Malti nitkellem. Għax anka tmur f'restorant isib il-menju bl-Ingliż. Jew ċempel fuq il-customer care kelmek bl-Ingliż il-kompjuter għaliex għandu jkun da. Għandu kelmek bil-Malti x'aħna Maltin. Aħna morna l-Amerika in 1975 u mill-familja kollha, imma bqajna nitkellmu bil-Malti. Kanna bżonn nużawha iżjed, imma mhux kulħadd jitkellem ħafna lingwi oħra. Ma naħsibx li jmed damma. Nibdew mit-tfal biex fl-iskola intu iktar importanza l-lingwa tagħna. Ma naraħx daqshekk xi ħaġa bi kbira, imma li nkellem it-tfal b'lingwa oħra iva ddejjaqni ħafna. Anka nisma' lil xatt li naf li hu Malti u qed ikellimhom bl-Ingliż u hekk niddejjaq. Malta alla volja minn kulħadd jitkellem ma' xulxin Malti jitkellmu lingwa oħra u dik sabiħa. Ma' One News il-professur tal-Malti Manuel Mifsud stqar li fil-waqt li jagħmel sens li l-poplu Malti ħaddan lingwi oħra dan għandu jsir b'moderazzjoni. Irridu narfu lil nfusna. Tinsiex li aħna għal ħafna żmien konna qisna nistħu minn nfusna. U ħażin li tkun magħluq fik innifsek, imma huwa daqstant ħażin li mbagħad tinfetaħ tant li lanqas tibqa' tażel dak li hu tiegħek u tapprezzah. Il-professur enfasizza l-fatt li dan mhux xi assedju kontra l-lingwa Ingliża. Din l-ebda ġlieda kontra l-Ingliż, naturalment. L-Ingliż huwa lingwa li tagħmilna sinjuri, sewa, naraw kemm tiswienna aħna, rridu nikkoltivawha ħafna, imma fl-istess ħin aħna dawn iż-żewġ lingwi rridu nibżgħu ħafna għalihom it-tnejn u l-lingwa tagħna hija importanti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura u l-Gvern Lokali José Herrera dan l-aħħar ħabbar li għandu lan li jipproponi l-lingwa Maltija lill-UNESCO bħala wirt storiku tad-dinja. Staqsejna l-ħsieb wara din il-proposta. Jekk inti tillistja l-lingwa Maltija fl-UNESCO, trid minn żmien għal żmien, torihom li inti qed tippreserva l-oġġett li inti llistjajt. Is-Segretarju Parlamentari spjega x'jista' jsir sabiex il-UNESCO tirrikonoxxi l-Malti bħala wirt storiku. Turi li l-lingwa għadha b'saħħitha biżżejjed biex ma titqies bħala dialett u naħseb li dinha kapaċi nagħmlu għax jekk inti tkun tgħix Malta għandek il-gazzetti bil-Malti, television bil-Malti. Irridu nurhom li għandna strutturi akademiċi li qegħdin hemm eżistenti biex jippreservaw il-lingwa tagħna. Jekk nikkonvinċuhom, dawn jibdew jgħinuna aħna rridu nirrispondu lilhom biex il-lingwa Maltija dejjem tibqa' elevata bħala lingwa u mhux dialett. Mir-reazzjonijiet tan-nies żgur li jispikka kemm il-lingwa Maltija tqanqal l-emozzjonijiet tal-poplu.